L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil il għamil aċċara li mhux se jirreżenja. Busuttil li sa 15-il xahar ilu kien isejjaħ konferenza wara l-oħra biex jitkellem dwar Grant ma faċċjax lill-ġurnalisti u komunika l-ħsibijiet tiegħu biss permezz tal-Facebook. Fil-fatt fl-ewwel ħinijiet ta' wara li ħarġet l-inkjesta kien diġà rrifjuta li jwieġeb il-mistoqsijiet. L-ewwel li pruvaw ikellmuh kienu l-Malta Today quddiem ir-residenza tiegħu f'Ħallija. Wan Jus il-ħaqniħ quddiem id-dar ċentrali wara laqa ma' Adrian Dalija. Busuttil li se tirreżenja wara li ħareġ. Rapport nikkummenta, grazzi. Ma rajtix l-inkjesta għadek? Iżdala darba Dalija kien se jħabbar x'intqal bejnu Busuttil ma kellux oħra qari jitkellem. L-ewwel qal li ma jistax jifhem għaliex il-Prim Ministru qed jgħidlu biex jirreżenja. Żied li din it-talba hi waħda redikola fil-waqt li tenna li ħadd ma kien jippretendi li ma jitkellimx meta ħarġu dawn l-allegazzjonijiet. Iktar tard imbagħad kien kostrett iwieġeb lil Dalija. Jew ġibtu mill-ewwel li ma nara l-ebda raġuni għaliex jien għandi nirreżenja, kiteb Simon Busuttil. Żied li Dr. Dalija jrid ineħħi lili mill-partit u fl-istess ħin jistenna li nkompli naħdem fuq l-inkjesti. Din hija kontradizzjoni kbira. Aktar minn hekk Simon Busuttil qal li Adrian Dalija qiegħed juża din is-sitwazzjoni biex jipprova jeħles minnu.